Fil-qorti komplet tinstema l-kawża fil-konfront ta' Silvio Zammit li jinsab akkużat b'tixħim sabiex jinfluwenza direttiva Ewropea dwar it-tabak. Fost dawk li xedu l-ħamis filgħodu kien hemm l-avukat Gail Kimberley li kienet taħdem Brussell u kellha speċjalizzazzjoni fil-liġi Ewropea. Hija qalet li meta kienet il-Portugal marfuqa d-Direttur Ġenerali tal-Olaf, Giovanni Kessler, li qalilha li xtaq ikellima. Qalet li din il-laqa damet kważi 8 sigħat bir-rappreżentanti tal-Olaf jgħidula biex ma tajt lil ħadd dwar din il-laqa. Xedet li Kessler wissija biex tibża minn John Dalli u Silvio Zammit u qalla li jekk trid tmur lura Brussell trid tikkopera. Qalet li l-għada li waslet Malta rċivit telefonata minn Silvio Zammit u għalkemm hi ma qaltlu xejn dwar dak li ġara, qalla li ju sema li l-Olaf kienu staqsewha dwar l-isnus. Sa dan it-tant mill-qorti ħareġ ukoll li f'Lulju l-Olaf kienu ġew Malta biex jitkellmu ma' Silvio Zammit. Raġel ta' 50 sena minn Ħażebbuġ wieġeb li huwa ħati li f'Settembru li għadda flimkien ma' persuna oħra seraq gradenza li għandha 250 sena u tiswa mal-14,000 euro u ammetta wkoll li laqa għandu ħwejjeġ misruqa u li sar reċediv. Wara li ammetta il-qorti kundannat lil Mario Vella għal 2 snin ħabs, sospiżi għal 4 snin. Ta' min isemmi li brabta ma' dan il-każ aktar kmieni dan ix-xahar kien tressaq b'arrest raġel ta' 40 sena ukoll minn Ħażebbuġ. Huwa kien wieġeb mhux ħati u ngħata libertà proviżorja.